Wara ħidma estensiva ta' xarejn u iktar minn €9 miljun fuq solar li kien ilu ma jintmess mit-tmeninijiet, issa r-residenza San Vincenz se tibda tospita residenti koppji flimkien. Dan grazzi għal solar sħiħ li joffri 10 tikmamar għal koppji li qabel kellhom ikunu mifrudin f'residenzi differenti. Il-ħidma saret kollha mill-ħaddiema tar-residenza stess mid-diżinjar sal-bibien. Hawnhekk intqal kif l-għanewlieni tal-proġett kien li l-koppji jingħataw l-indipendenza lura billi l-kmamar ikunu maħdumin b'mod li jiġbaħ lill-appartament. Fil-fatt fil-kmamar hemm spazju biżżejjed tal-televiżjonijiet, kmamar tal-banju u anki kċejjen żgħar għall-anzjani. Il-koppji residenti se jkunu jistgħu igawdu l-arja friska wkoll permezz ta' ġnien xkejken fis-solar stess li qed jissejjaħ roof garden, kunċett ġdid maħsub biex iżid is-sens ta' komunità fost dawk li jgħixu fis-sala. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana deskriviet il-proġett bħala rigal sabiħ fi żmien il-miliet għal dawk il-koppji anzjani u żgur mhux se jkun l-aħħar kunċett tat-tip tiegħu. Dan huwa proġett illi qegħdin nagħmlu bil-kunċett illi naqdu lil koppji anzjani beda hawnhekk imma wkoll qed isir ukoll f'residenzi oħrajn u qed isir ukoll anke għawdex għaliex nemmnu illi parti mill-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tagħna ifisser ukoll illi l-koppji igawdu lil xulxin anke fil-fażi tal-anzjanità tagħhom.